F'artiklu fil-gazzetta l-Lum ġie żvelat li l-Gvern ħataf 6 miljun euro minn Ħalq il-Kunsilli Lokali minn fondi miġbura mill-iskema UIF riżervati partikolarment għal-Kunsilli Lokali ta' Tas-Sliema, Ġiljan, il-Gzira u l-Imsida. Dawn il-fondi kienu riżultat ta' multi li jħallsu l-iżviluppaturi għan-nuqqas ta' garaxxijiet bi proporzjon għan-numru ta' appartamenti li jibnu. Iżda l-konsillira ta' dawn il-lokalitajiet ikkonfermaw mal-gazzetta li ma ġewx informati bid-deċiżjoni tal-Gvern minkejja li kienu diġà qed jaħdmu fuq proġetti li għalihom kienu se jintużaw il-fondi. Barra minn hekk huma saru jafu li l-fondi qed jiġu mnaqrin biss wara li kienu bdew laqat fuq proġetti ġodda fosthom il-promenad tal-Imsida u l-bandli parkeġġ taħt l-art f'Tas-Sliema. Edni Kirkop, is-Sindku ta' Tas-Sliema qal li l-Kunsill kien jaf li kellu madwar 5 miljun euro, iżda meta kienu qed jaħdmu fuq il-proġetti f'laqa partikolari intqal lilhom li fadal 3 miljuni. Kirkop kien qed jirreferi għal parkeġġ kbir li l-Gvern wiegħed li jibni fl-Università ta' Malta. U Albert Buttigieg viċi Sindku ta' Ġiljan sostna li din qed tirriżulta fi problema għax qed ikun diffiċli biex proposti tal-Kunsilli li għalihom ikunu se jintużaw dawn il-fondi jiġu aċċettati. Min-naħa l-oħra għalkemm uħud mill-proposti li ġew mresqa fl-2018 se jibdew, dawn il-Kunsilli xorta waħda jridu jistennew biex jerġa' jimtela dan il-fond.